Fil-fatt fit-teatru veru. Silenzju, xina u debi konna fejxu xin. Silenzju, kulħadd. ċassat. Speċi l-fatt li inti ġdida, l-istil ta' kanzunetta kienet differenti. Ħanaraw silta żgħira, imbagħad nieħdu l-opinjoni tiegħek. Bissima bemsa sellim li kull jum hekk kif ġiqatna tinserta mal-jum ta' malar jien nitħaqlek biex ma neħmarx wisq għajnejna jiltaqgħu f'mument ħelu Nizlet ġajna minna l-istess, għadna kwiti nisimgħu. Inti barra li akkwistajt it-tieni post, ukoll irnexxielek tirbaħ il-premju bħala l-aqwa kantawtriċi. Eżatt, iva. Kif twildet din imma u kif twildet l-għanja tal-poplu għalik? Tajjeb. L-għonet id-diska nifissa kelli fissent esperjenza u kont ħarbiex klim isek kelli tgħix il-moment tan-namra, kelli jina nfaqqas ħafna fliles ġo moħħi, allura ġiġbija, ħsieb imet sten, ħangawdi dal-moment, x'inhu dal-moment x'qed jgħid u hekk ħarġu l-kliem. U l-istil jiena ndoq il-violinċell. Allura il-violinċell. Eżatt. Ktibta fuq il-violinċell? Il-mużika minn hemm ħarġet mill-violinċell. Jiġifieri kien batt il-ġiex kordi, open strings, jiġifieri. U għamilt il-chords. Infatti hekk l-istess format kif smajtu. Mbagħad l-arranġament żamm l-istess stil. U tajjeb li nfakru telespettaturi li din hija l-ewwel esperjenza ta' Florence. Kemm bħala kantanta solista u kemm bħala kantawtriċi. Ekku bħala kantawtriċi. Dejt bil-kbir. Bil-kbir, il-lami, wastax. U anke l-orkestrazzjoni ma' ħbib tiegħi, David, jiġifieri ħdimna flimkien. Fil-fatt kellek qisu tim ta' ħbieb bħala backing vocals, kellek il-mużiċisti wkoll. Ekku, eżatt, manka pereżempju waħda minn backing vocalist kont daqgħet magħha meta kantati fra tal-pop, Marie Claire Cappella. Marie Claire Cappella, sellu għalija ħabibata. Sninilu, nasib kien 2014, għandu kun 12, nżejt. Ma kon daqqiet il-ċelo, Iva. Nawgurawlek aktar u aktar suċċessi u nittamaw li nisimaw aktar mill-pinna tiegħek. Importanti, l-esperjenza issa tifjorixxi f'aktar kompożizzjonijiet. L-esperjenza vera għalmetni ħafna u anke il-feedback li tawn in-nies, jiġifieri, vera tawni x'nifhem li jisma' eja ħanaħdem ħanikrea. Bravo. Proset, aħna minn qalbna nawgurawlek aktar u aktar suċċessi. Marku Laura issa. Laura. L-istess ukoll Mark, kompożizzjonijiet naraw frekwenti, imma il-kliem. Fil-fatt jiena kif smajta tgħid kliem. Mark Spiteri Lucas, jiqbad najat. U jiena sabbatajja, isfela. U rajna li. Probabli kien hemm oħrajn li qalu da xi żball. Għax inti assoċjat l-aktar mal-mużika ma biex l-ewwel esperjenza tiegħek. Bħala lirika kelli lil-binti mużika fil-2021. L-ewwel edizzjoni, mela. Kelli wkoll fl-anja tal-poplu xi sentejlu qalb ta' qalbi, kont santajt u ktibt il-mużika. Iva. U di,
li nistanajt festivals u di kienet Third Time Lucky għalix naxxi li nerbaħ bija. Interessanti anki kif twildet, ma nafx kemm hi mhux ħanu ħafna ħin, ħana nagħmel summary. Tajjeb, bażikament dis song kont bdejt nikteb song fuq l-om. Mhux neċessarjament ġenerali. Imma rrid nikteb song fuq l-om, mhux bil-mod tradizzjonali kif hawn ħafna kanzunetti u m'għandi xejn kontrihom, ġifieri ma għattirid nieħu punto di vista differenti. U incidentalment ftit ġranet wara li bdejt nikteb, jew ġimgħat, nsejt. Avviċinatni Lawra għalt li nikbu xi ħaġa tal-poplu. Hekk bedda kollox. Da kien Jannar bidu ta' frar. Għattil għandek pjaċir jekk niktiblek il-lyrics jien? Għalt li mhux nara pjaċir. Tatini ċans naqra, ma kif dejjem għand u ma nibdeqx ngħidha. Minix lyric writer prolifiku, ġifieri il-mużika. Inti għallim tal-Malti u kol. Għallim gradwat fil-letteratura, il-in għallim kważi 25 sena. Allura l-Malti, esperienza, ġiviri, eccetera, eccetera. Niftakar interessanti konna edin weekend break, jina u l-mara u t-tifla. U dawk il-mara u t-tifla rridu jagħmlu xi ħaġa għat li jekk titmur sal-bar toqgħod tara l-futbol u tieħu drink kemm sakemm maħna l-lett illa li tinkwetax. Tlajt fil-kamra tal-lukanda u komplejt żviluppajt issa in mind il-mama tal-Lawra. Il-mama tal-Lawra. Li inti kont taf ukoll. Ħabib tal-familja, mill-belt, eccetera, eccetera. U żviluppajta. This is it. Batta l-Lawra għilin u Lawra għattila iftaħ il-email. Għatli għetini għattila iftaħ l-email. Għataqra. U bdibatit li għaltli. Wow. Umbat minnem twildet il-mużika u kol. U l-mużika anki l-mużika, bat 3 versions l-Lawra. 3 verżjonijiet bat li, batom li il-mużika. Batom li għetikantomu. Umbat, di l-verżjoni li smajt wintom li kienet il-final version, kienet l-ewwel verżjoni li bat li għaklu dini. Mill-ewwel. Mill-ewwel. Inti għat meta ktibtom għatlek wow, u wow l-interpretazzjoni u tijak, Lawra. Għax, int stajt tista titkellem inti naħseb. Ma kif nafek jienu naftit mill-istorja konna naħdmu fl-imkien fi żmien sfortunatament li ħallitna l-mamma tiegħek. Il-bista din il-kanzunetta, daqs li kieku ħloqtom inti il-mużika u l-klim, daqs kienet parti minnek. X'il-kanzunetta tiegħek dik kienet int u ommok. Mux taf xejn, irbaħt il-premju għall-ħjar interpretazzjoni. Nexxila twassal l-emozzjonijiet illi ħassejt jien meta ktibt. U l-emozzjonijiet illi ħassejt jienu nkantax kienet pratikament l-istorja ta' ħajti. Tibda, diska tibda minn xint wilit sa' kemmieta tommi. Nfaħġa wafija nifs tal-għajxin. Tilaqni mill-laħmek sabiħ ħafna. Ekku, u dawk huma fil-fatt il-versi favoriti tiegħi mis-son kollha. Għana individwi, pero ma ninsewx li aħna ġejna minn frott ta' persuni oħra. Hija xi ħaġa stupenda meta tikteb il-Malti tantu sabiħ. Malti sabiħ fej tikteb u timraħ u tesprimi anka s-sentimenti tiegħek. Naħseb waħda mill-affarijiet sbieħ u kif qegħdin ngħidu jiena skantajtni il-mod kif rixt bis-song. Ġifieri, alright, is-song tagħmilha tiegħek imma anka l-aħħar nota żammejta b'saħħitha ħafna hekk. Ikun hemm combination ta' emozzjonijiet, adrenalina, teknika, diction, tittoqgħod attent għal kollox, għat-teknika, għad-diction, għal-ħoss, kollox kombinat id-dinamika tal-kasson. L-interessanti u li jiena inti ħdimt miegħi kollha ħdimtu miegħi bażikament f'epoki differenti. Ma jiena bniedem li mhux din is-song u daqshekk min ta' jiġifieri għattila isma' din is-song imma ara x'taħseb. Marketing iċ-ċans. Eżatt. Imma interessanti li rrid nalaqa kif laqta. Jiġifieri rrid nalaqa mhux on a sad note, imma b'mod kważi ċelebrattiv. Ġifieri. Mela, ħalli naraw l-interpretazzjoni ta' nhar is-sibt mill-finali tal-Anja tal-Poplu ħanarawha flimkien. Il-faħt ġewwa fija, in-nifs tal-għajxin
għadma min għadmek intajtni l-muftiħ jien laħam min laħmek jistħaqlak kull ġid u f'qalbi di l-kelma għal-dejjem inżomm gburija li nsejjaħ lekom. Ifittxu l-memorji ta' ġranet fl-imkien li jibqaw ġo qalbi samajtu li żmien farraġtni fid-diqa u ennistni fil-hem zrajt fija ix-xitla li qatt ma tintemm noħolmok kuljum inħossok fil-qrib tarisni tmexxini biex tgħinni insib jien għadma min għadmek intajtni l-muftiħ jien laħam min laħmek jistħaqlak kull ġid u f'qalbi di l-kelma għal-dejjem inżomm gburija li nsejjaħlekom. Flimkien bkejna u fraħna u għexna l-ħormiet li ħessirna nintemmu baqa' biss tifkiriet it-tfit imxejnija ta' tbatija jisirit sama laħek fiħdan u noħolmok kuljum inħossok fil-qrib tarisni tmexxini biex tgħinni insib jien għadma min għadmek intajtni l-muftiħ jien laħam min laħmek jistħaqlak kull ġid u f'qalbi di l-kelma għal-dejjem inżomm gburija li nsejjaħlek. Verament. Jiena ma daqajtix il-lum għax kien diġa daqqa Renato Vella qabli, għallon il-perform ma daqux qabel tħal tal-program tlux daqajt mill-Lena tal-Poplu għalli daqajt tal-Awra tlu mela għandu tal-Leontini nibda wahda u dan il-sabiħ tal-festival, dawn il-festival edituna vetrina sieħ ta' kanzonetti bħalkom għatta il-ħin kollu bil-Malti. Xandara jkomplu jinkludu Importanti. F'dal-edizzjoni anki tal-Leontini kien song ħelwa. ħafna. U kella f'din l-edizzjoni kien hemm Taħlita sabiħa u hemm ħafna radio friendly songs kif ngħidu. Kemm naddina messaġġ jienu Leontin nikkomunikaw flimkien. Jiena ngħidilha Aziża u tajgli tan-nieqa. Mill-bidu minn meta kont smajta l-kanzunetta u xiftakar. Kolla. U hekk. Tajjeb li ngħid ukoll li Leontin issa fortjatni ħafna anke kif inżilt mill-palk, insiba hemm tibki u jien imbqajt Anka nerġa' nismaħħa issa. Emozjonani ħafna, xek, mill-qalb, fuq tidher li xi ħaġa mill-qalb. Xaġa sabi ħafna, anka ħafna. Kulħadd jiġifieri, imma fimna kelma b'kelma il-Malti sabiħ li meta jiena għalija festival bil-Malti hija xi ħaġa importanti ħafna li nfehmu l-kliem. Il-kliem jiftijem ħalli l-ewwel nies napprezzaw il-lingwa u apparti minn hekk ifhem li inti qed tifhem x'inhu jkanta l-kantant. Ġifieri hemmhekk tidħol it-teknika. Prosit kbira. Grazzi. Verament. Lil-parteċipanti kollha. Kuntenti ħafna likom. Dis-sena kien hemm ħafna songs. Sbieħ bħal kull sena ġifieri. Prosit u awguri għal aktar u aktar kanzonetti sbieħ u aktar mużika Maltija, dik l-iktar ħaġa importanti. Ejwa. Isma' inti vera sabiħa. Grazzi, ma mhux ma ħittix jiena tajjeb. Ejwa, ringrazzjamenti. Black and white. Taħdib għatabat. Ringrazzjamenti tal-Leonti. Lakna.